Fi stqarrija mirquma bi kliem sabiħ dwar id-drittijiet tal-mara, l-isfijiet iddikjaraw li huma kontra li f'pajjiżna tkun legalizzata il-morning after pill. Malta hija l-uniku pajjiż fl-Unjoni Ewropea illi m'għandix aċċess legali għal din il-pillola kontraċettiva u fl-aħħar jiem tressaq protest ġudizzjarju l-qorti biex din is-sitwazzjoni tinbidel. 48 sija wara l-Arċisqof Charles Scicluna u l-Isqof Mario Grech ukoll daħlu fid-dibattitu. Bħal fi drabi oħra qalu li qed jitkellmu f'isimhom u għatta persuni oħra, dawk li skont huma jemmnu fil-valur u d-dinjità tal-ħajja. Aħna favur id-drittijiet tal-persuna fil-ġuf li għalkemm m'għandix qawwa semma leħina, id-dritt tagħha l-ħajja għandu jiġi mħares bil-qawwa kollha. Għalhekk aħna naffermaw b'saħħa li l-legalizzazzjoni ta' din il-pillola li hija f'ħafna każi abortiva m'għandix tkun kwistjoni marbuta ma' drittijiet tal-mara jew sempliċiment mas-saħħa riproduttiva tagħha qalu l-isqfijiet. Fi kliem l-isqfijiet fejn hemm bidu ta' ħajja umana ġdida hemm kwistjonijiet ferm iktar serji u delikati li jekk ninjorawhom nkunu biss qed nimminaw l-iktar valuri sagri lis-soċjetà u l-konvivenza bejnietna jagħmluhom iktar denji tal-bniedem. Intant, il-Moviment Graffiti fi stqarrija qal li qed jagħti l-appoġġ sħiħ tiegħu għall-kampanja sabiex tingħata l-liċenzja għal beħ tal-Morning After Pill. Jemmnu li l-għotja ta' din il-liċenzja jkun ifisser li n-nisa jkollhom aktar awtonomija fuq ġisimhom u jkunu jistgħu jeżerċitaw iktar id-drittijiet riproduttivi tagħhom. Dan minflok ikollhom l-organi riproduttivi tagħhom ikkontrollati mill-gvern u minn gruppi ta' pressjoni reliġjużi.